Jinisim Nidak u jinn naħdem bħala accountant. Normalment il-ġurnata tipika ta' kuljum tvarja ħafna. Jiġifieri tibqa' nibda ġeneralment bi niltaqa' mal-klijenti li jkollhom xi mistoqsijiet jew ikunu jafu fuq xi opportunitajiet li jkollhom bżonn jinformaw ruhom fuqhom. Bħala accountant ukoll matul ġurnata niddelega ħafna mal-kollegi tiegħi. Biex inkun ċert li x-xogħol qed isir fil-ħin u li x-xogħol ikun ta' kwalità tajba. Bħala accountant, waħda mill-akbar sfidi hija dejjem time management li tlaħħaq mal-bżonnijiet tal-klijenti u tinfurma ruħek fuq opportunitajiet li jistgħu jgħinu l-klijenti tiegħek stess. Sfida oħra hija t-teknoloġija. T-teknoloġija llum ħin kollu tavvanza tinbidel b'mod maġġel ħafna, speċjalment fl-industrija tagħna. Hemm ukoll il-fatt li hawn industri oħra ġodda li bħala accountant huwa importanti ħafna li tifhem mhux biss fuq accounts imma tara l-kumpaniji x'jagħmlu x'ma jagħmlux biex hekk tkun tista' tara u tagħti servizz aħjar. Wieħed mill-akbar soddisfazzjon naħseb meta tkun accountant hu li meta l-klijent jiġi b'xi problema jew bżonn ta' support jew parir u tihom is-soluzzjoni li jkunu qegħdin ifittxu. Soddisfazzjoni ieħor hu li naħdmu ma' kumpaniji li ġejjin minn setturi differenti, jiġifieri titgħallem fuq ħafna affarijiet differenti u għandek ġurnata l-istess. Il-parir li nagħti lill-istudenti hu sabiex iħarsu lej professjoni ta' accountant bħala xogħol li hu parti minn industrija li hija wiesa' ħafna. Biex nagħti ftit eżempju, wieħed jista' jispeċjalizza fit-taxxa, xogħol jkollu x'aqsa ma' IT, xogħol ta' konsulenza u anke għal min jixtieq jaħdem barra minn Malta. Din il-professjoni tieħu ukoll ħilliet meħtieġa jekk inti tixtieq tiftaħ biżniss għal rasek.